L-aħħar stħarriġ tal-Eurobarometer jindika li dak li l-aktar li qegħdin jinkwetaw fuqu l-Ewropej mhuwiex l-aktar li qegħdin jinkwetaw fuqu il-Maltin. Fil-fatt, filwaqt li ċ-ċittadini ta' 28 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea iqisu x-xogħol u l-qagħda ekonomika bħala l-aktar ta' tħassib, il-Maltin iqisu l-immigrazzjoni bħala l-aktar li tinkwethom. Jekk wieħed jieħu l-medja ta' 28 pajjiż Ewropew, huma 45% taċ-ċittadini li semmew il-qatt fost l-aktar li jħassibhom. 24% semmew l-ekonomija u 18% l-immigrazzjoni. Kienu biss 12% tal-Maltin li semmew il-qatt u 11% semmew il-qagħda ekonomika. B'kuntrast, 57% tal-Maltin semmew l-immigrazzjoni. Fil-fatt, meta mistoqsija fuq il-qagħda ekonomika, 73% tal-Maltin qalu li s-sitwazzjoni f'pajjiżna hija waħda tajba. 40% tal-Maltin jemmnu li matul is-sena li ġejja ser imorru aħjar u 46% qalu li ser jibqgħu l-istess. Kienu biss 8% li jaħsbu li ser imorru għar. Il-maġġoranza tal-Maltin, propju 56%, iddikjaraw fiduċja fil-gvern, dan kontra l-34% li qalu li m'għandhomx fiduċja. Il-bqija qalu li ma jafux. Jirriżulta li l-poplu Malti huwa l-aktar wieħed fl-Unjoni Ewropea li għandu fiduċja fil-gvern tiegħu. Il-medja Ewropea ta' fiduċja fil-gvernijiet nazzjonali hija ta' 29%.